Ma jaqtaw xejn l-appelli sabiex Edward Scicluna iwarrab mill-pożizzjoni ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali minnu fih u jekk dan ma jsehx Robert Abela għandu jneħħieħu. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ħamis filgħodu, ix-Shadow Ministers Graham Bencini u Jerome Caruana flimkien mal-MP u kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew David Casa qalu li jekk Scicluna jibqa' f'din il-pożizzjoni tant importanti, reputazzjoni ta' pajjiżna se tibqa' ssir il-ħsara irreparabbli. Dan kollu faqqa wara li jisem Scicluna l-eks Ministru tal-Finanzi kien implikat fl-inkjesta Vitals bi Prim Ministru jibqa' jiddefendi għaliex fi kliemu stess jaf x'raġelu. Quddiem din ir-realtà Graham Bencini insista li huwa ovvju li l-uniku interess ta' Scicluna huma l-flus li qed idaħħal f'butu minn fuq dar il-poplu Maltu xi ħaġa li qed tħalli ħsara kbira minħabba li persuna f'kariga għolja jinsab akkużat b'reati ta' frodi. Aħna nixtiequ li Edward Scicluna jitlaq minn jeddu u juri li kulħadd li huwa raġel responsabbli u li huwa raġel li jġib qabel kollox l-interess tal-pajjiż kollu. Dan sissa mamlux, għalhekk aħna qegħdin nitolbu li jitneħħa, nafu eżattament x'jgħidu l-liġijiet, imma fil-dawl li Edward Scicluna jibqa' ostinat l-interess tagħna huwa li nipproteġu l-impjiegi tal-ħaddiema Martin u Għawċin kollu, partikolarment fis-settur ta' servizzi finanzjarji, u allura jekk m'hemm l-ebda triq oħra dik ta' responsabilità minn da parti minn Edward Scicluna, allura katri li jifdlilna u nitolbu li jitneħħa. Minħat jew deputat Jerome Caruana insista li Scicluna għandu responsabilità li jirreżenja jew jitneħħa minnu fih. Għalhekk kif il-ħsara li għaddejja b'din il-kriżi li qed jaffaċċja l-Gvern ma saritx biss f'pajjiżna iżda anke xterdet f'pajjiżi internazzjonali u bekk jeħtieġ nifġdid fil-politika. Illum il-nis jifmu għalfejn ma sar l-ebda investiment importanti li l-pajjiż għandu bżonnu fl-Isptar San Luqa. Illum in-nies jifmu għalfejn b'mod sfortunat ħafna f'ċirkostanza anka diffiċli ta' dan il-pajjiż u anka fuq livell personali dan il-gvern ma benix dak l-isptar fis-settur tas-saħħa mentali illa verament dan il-pajjiż għandu bżonn. Illum in-nies jifmu għalfejn il-ħafna u ħafna sfidi illi ta' kuljum kull ġurnata qegħdin niffaċċjaw bħala poplu, bħala ċittadini, bħala persuni viżavi s-settur tas-saħħa. Indirizzaw wkoll il-konferenza David Casa li minħat tiegħu qal li Edward Scicluna jew persuni oħra qatt m'għandhom jingħataw preferenza għas sempliċi raġuni li għandhom kariga għolja. Qed jagħmel ħsara kbira lil pajjiżna u jiena qed inti warning. Jekk inti ħatamel ħsara kbira lil pajjiżna billi tmur tirrappreżenta lil pajjiżna f'laqa ta' gvernaturi oħra, mela allura aħna għandna dritt niddefendu l-poplu Maltu Għawċi. Għandna dritt niddefendu wkoll lil ħaddiema kollha tal-banek f'pajjiżna. Għandna dritt niddefendu wkoll iva r-reputazzjoni tal-Bank Ċentrali tagħna. Il-kredibilità tal-Bank Ċentrali tagħna x'minnu jiddependi ħafna ħaddiema, inkluż kif sema tajjeb Graham qabli il-ħaddiema tal-Financial Services. Dak li jmur jirrappreżenta l-pajjiżna b'dawn l-akkużi ikun qiegħed jitradixxi lill-poplu Malti Għawċi. Il-flus mhux biżżejjed, ir-reputazzjoni ta' pajjiżna imma hija kollox. Intan David Casa fankar li kiteb ukoll il-President tal-Bank Ċentrali Ewropew Christine Lagarde biex anke jittieħu azzjoni quddiem din is-sitwazzjoni kwetanti.